għaliex kien hawn sodisfazzjon kemm bil-funzjonijiet li saru fil-Knisja tal-Im u d-devozzjoni lejn San Pawl, kif ukoll il-festa ta' barra, bin-nar, bl-armar, dak kollu li tagħmel festa Maltija, festa sabiħa li tixraq verament lill-poplu li verament iħobb il-patrun tiegħu San Pawl. Diversi nies li jinteressaw ruħhom fil-festa, imma il-ħaġa sabiħa hi li meta niġu flimkien biex naħdmu flimkien jirnexxielna nagħmlu xi ħaġa magħmula u sabiħa. Li għadina ta' kull sena niċċelebraw festa ċivili bħal din, festa tan-nies, festa sabiħa, festa reliġjuża fuq kollox. Nirringrazzja lil kull min ħasem biex ma nħallel ħadd barra. Mill-iġken persuna illi tat sema sal-iktar bniedem illi ħadem u stinka biex din il-festa tkun verament suċċess. Anki lil dawk illi daw il-festa u għenu anki bil-mezzi tagħhom biex din il-festa tkun suċċess. Nħabbrilkom illi il-ġabra li saret il-lejla kienet ta' 914 euro